Insellmilkom ftit tal-minuti ilu irritornajt minn summit tal-Kunsill Ewropew fejn fih iddiskutejna diversi temi uħud li jolqtu direttament lil pajjiżna. Iddiskutejna it-tema ta' Brexit, inkluż ix-xenarji differenti li jista' jkollna fl-aħħar ta' din is-sena. Inserraħ moħħ kulħadd illi bħala pajjiż ninsabu imħejjijin għal kull xenarju sija jekk jintlaħaq ftehim kif ukoll jekk il-31 ta' Diċembru ikun għadna mingħajr ftehim. Nittama illi ikollna eżitu fejn jintlaħaq ftehim biss però l-pożizzjoni hija ċara tagħna bħala Stat Membru fil-Kunsill Ewropew fl-Unjoni Ewropea flimkien mal-bqija ta' sħabna illi mhux se jkun ftehim akkosta kollox imma jrid ikun ftehim illi ikun wieħed tajjeb għal pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. It-tieni suġġett illi ddiskutejna rilevanti għal pajjiżna huwa dak tal-Afrika fejn b'sodisfazzjon it-tema tal-Afrika fost oħrajn dik tal-Libja wkoll ġiet fuq qudiemnet issa tal-aġenda tal-Kunsill Ewropew mhux biss għal dik li hija immigrazzjoni irregolari, din kienet tema ewlenija l-immigrazzjoni irregolari, imma wkoll li bħala pajjiż wassalna il-vuċi tagħna u l-problema jew is-suġġett iktar mill-problema tal-Afrika se jiġi trattat mod holistiku fejn mill-Afrika naraw pajjiż, kontinent ta' opportunitajiet u mhux biss problema ta' immigrazzjoni. U b'hekk nemmen illi jekk inqisu il-kontinent Afrikan minn din l-ottika noħolqu mhux biss relazzjonijiet kummerċjali ma' dan il-kontinent imma wkoll insolvu il-problema tal-immigrazzjoni. Dwar dan is-suġġett kellimt f'diversi drabi, is-suġġett, il-problema trid tiġi indirizzata mis-sors mill-ixtut libiċi billi nwaqfu it-tluq ta' dajes minn hemmhekk dak kollu b'rispett lejn prinċipji ta' l-umanità li nqisu s-sitwazzjoni b'mod uman u nħarsu lejn is-sitwazzjoni b'mod holistiku. Tielet punt, iddiskutejna l-kwistjoni tal-pandemija, tema ewlenija illi qiegħda tolqot lil kull stat membru, qiegħda tolqot lil bqija tad-dinja dan huwa mument fejn in-numri ta' infezzjonijiet qegħdin jiżdiedu b'rata esponenzjali u hemmhekk kellna diskussjoni tajba, naturalment ħadd m'għandu dik il-formula maġika illi joqtol ir-rata ta' infezzjonijiet, irażżan ir-rata ta' infezzjonijiet mingħajr ma jkun hemm impatti devastanti fuq l-ekonomija, imma kienet diskussjoni tajba u diskutejna wkoll il-mod holistiku ta' kif wieħed se jħares lejn din is-sitwazzjoni biss però ir-realtà b'mod tanġibbli hija li kull pajjiż qiegħed jagħmel dak il-miżuri illi fiċ-ċirkostanzi jħoss li huma l-aktar xierqa għas-sitwazzjoni li jkun jinsab fiha dak il-pajjiż. U dan iġibni wkoll għas-suġġett illi se niddiskutu flimkien illum mal-poplu. Ninsabu f'mument illi huwa kritiku fl-isfida tagħna biex nikkontrollaw l-imxija tal-COVID filwaqt li nissalvagwardjaw l-għajxin tan-nies u n-negozji tagħna. Filwaqt illi nħejju lil pajjiżna għal għada aħjar. Nhar it-tnejn li ġej se nkunu qed inħabbru miżuri ekonomiċi importanti biex ngħinu lil eluf ta' Maltin u Għawċin sabiex jissalvagwardjaw l-impjieg tagħhom. Eluf ta' ħaddiema u l-familji tagħhom li jissalvagwardjaw il-ħobża tagħhom ta' kuljum u biex ħadd ma jaqa' lura biex inżommu lin-negozji tagħna wkoll b'saħħithom f'dawn il-mumenti ta' sfida biex fuq kollox nagħtu tama u injezzjoni ta' pożittività għal ġejjieni aħjar. Matul dan ix-xhur sħabi u jien tallimna ħafna li filwaqt li s-saħħa kienet għada u se tibqa' prijorità għalina, il-ħajja trid tkompli. L-ommijiet u l-missirijiet iridu jkomplu jaqilgħu l-għajxin ta' kuljum. Il-ħaddiema jridu jkomplu jaħdmu. U liedna jridu jkomplu bl-edukazzjoni tagħhom. Is-settur kummerċjali jrid ikompli bl-operat tiegħu. Biex nagħmlu dan irridu nkunu responsabbli għal xulxin. Irridu nieħdu ħsieb xulxin u dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Id-dinja kollha reġgħet għaddejja minn żmien diffiċli u qed jittieħdu miżuri differenti minn pajjiż għal ieħor. Ħadd kif spjegajt aktar qabel għadu ma sab il-formula maġika kif iżomm il-pandemija milli tkompli tinfirex bla ma joħloq impatt devastanti fuq l-għajxin tan-nies u bla ma jkisser kull forma ta' normalità fil-ħajja. Bħala pajjiż Malta imxejna b'galbu.
Ftaħna bil-mod lura għan-normal u ħadna miżuri importanti u poġġejna responsabbilta fuq xulxin. Kellna l-ftuħ tal-ajruport, il-ftuħ tar-ristoranti, il-ftuħ ta' stabbilimenti kummerċjali oħra, ħwienet, u l-aktar deċiżjoni sensittiva, il-ftuħ gradwali tal-iskejjel. Għamilna kull pass b'galbu kbir u bil-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa għax dan huwa gvern responsabbli. Grazzi Chris, grazzi Charmaine. Il-ftuħ tal-iskejjel kien sa issa eżempju ta' kif il-ħajja tista' tkompli f'normalità, anke jekk differenti. Kellna u se jkollna każijiet ta' infezzjonijiet ġodda, imma nafu kif għandna naġixxu. Bl-istess mod, il-postijiet tax-xogħol reġgħu lura n-normalità. Filwaqt li nibqgħu inħeġġu li kull fejn huwa possibbli isir xogħol mid-dar sabiex innaqsu il-kuntatt fiżiku. Illum qed nagħtu dan l-aġġornament sabiex kif dejjem aġixxejna mill-bidu tal-pandemija inkunu trasparenti u onesti man-nies. Il-każijiet żdiedu. Iżda is-sitwazzjoni kif se jispjega id-Deputat Prim Ministru hija taħt kontroll. Irridu nżidu iktar responsabbiltà fost kulħadd biex insalvaw il-ħajjiet tal-persuni vulnerabbli u nkomplu ngħixu ħajjitna u nipproteġu l-għajxien tan-nies, nipproteġu the lives and livelihoods. Se nieħdu għalhekk illum numru ta' miżuri effettivi iżda sostenibbli. Kruċjali li jinżamm dan iż-żewġ kriterji l-effikaċja tal-miżuri iżda wkoll is-sostenibilità tagħhom. Meqjus ukoll il-fatt li jista' jkollna sitwazzjoni li ddum għal żmien li lim milli aħna nixtiequ. Għaldaqstant se nkunu qegħdin inwessgħu l-użu tas-sattif, jiġifieri l-użu obbligatorju tal-maskra tal-wiċċ, dan filwaqt li nibqgħu insostnu il-miżuri ta' iġjene, ħasil tal-idejn u li tinżamm id-distanza soċjali f'kull mument u kull fejn inkunu. Għax nifhmu li dan l-obbligu mhux dejjem jinżamm, qegħdin nieħdu miżura oħra b'saħħitha. Li nżidu l-infurzar mill-awtoritajiet konċernati fosthom il-Pulizija, l-awtoritajiet tas-saħħa kif ukoll il-Malta Tourism Authority, il-Pulizija u l-awtoritajiet l-oħra se jkunu qed jieħdu rwol ċentrali u fl-istess ħin edukattiv. Imma l-messaġġ li se jwasslu se jkun wieħed ta' dixxilpina u serjetà. L-regoli li jrid iżommu, l-regoli li qegħdin noħorġu irid iżomm magħhom kulħadd. Jekk ma jinżammux ir-regoli se jkun hemm il-konsegwenza tal-multi. Ma dan ser inżidu restrizzjoni li tikkonsisti filli il-bars u l-każini jagħlqu fil-11 ta' filgħaxija. Ma hemmx lok għal kompjaċenza, għal complacency. Hawn f'pajjiżna min irid li jsallab eluf ta' persuni billi jitilfu x-xogħol tagħhom u jkisser l-ekonomija ta' pajjiżna. Forsi mhux b'daqqiet frontali, imma b'manuvri fini li jipparalizzaw pajjiż biex minn għalih ma jidhirx li qed jagħmel hekk. Imbagħad hemm aħna, il-gvern ta' dan il-pajjiż, li qed nieħdu pożizzjoni ta' responsabbiltà lejn il-poplu kollu. Għalhekk illum qegħdin nitolbu li dik ir-responsabbiltà nerfgħuha flimkien bħala poplu wieħed, flimkien, b'rispett lejn xulxin, lejn uliedna, lejn il-ġenituri tagħna u lejn dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna u b'imħabba lejn pajjiżna. Kif ukoll b'sens ta' dover. Dan huwa gvern li jiddeċiedi. Inħalli issa f'idejn id-Deputat Prim Ministru biex jidħol f'iktar dettall dwar il-miżuri illi għadni kif ħabbart. Grazzi Chris. Grazzi Prim Ministru. Kif semmejt inti kif semma l-Prim Ministru, meta fil-bidu tas-sajf reġa' kienet ikollna każijiet ġodda ta' COVID-19,
daħħalna numru ta' miżuri biex nkomplu nissalvagwardjaw u nkunu ċerti li kemm jista' jkun nies iżommu d-distanza soċjali, social distancing. Dan huwa importanti ħafna xi hija l-iżjed miżura social distancing, l-iżjed miżura li tista' trażżan il-firxa tal-pandemija, trażżan il-firxa tal-virus. U fost il-miżuri li daħħalna dawn is-sajf kien illi stabbilimenti ta' catering, ta' entertainment jistgħu biss iservu klijenti li jkunu bil-qiegħda u jistgħu biss iservuhom ikel jew jekk ħajservu x-xorb iridu jservu x-xorb biss lil dawk il-klijenti li jkunu bil-qiegħda mal-ikel. U din hija miżura li daħħalna kmieni dan is-sajf. L-istess japplika għal gażini. Gażini l-istess ma jistgħux iservu drinks lil persuni bil-wieqa, ma jistgħux iservu persuni bil-wieqa, jistgħu jservu biss persuni bil-qiegħda, naturalment bir-regoli ta' social distancing kif huma elenkati anke fuq il-guidelines tagħna u jservu biss ikel u x-xorb ikun biss jekk ikun hemm xorb mal-ikel. U għedna wkoll li persuni ġew postijiet pubbliċi ma jistax jintaqgħu f'ġemat ta' aktar minn 10 min nies. Dawn huma regoli lilhom fis-seħħ, però huma regoli li bħalma qed jiġri f'ħafna pajjiżi madwar l-Ewropa, madwar id-dinja, fejn qiegħda tidħol dik li qegħdin nisejħula pandemic fatigue jew COVID fatigue, qed naraw illi dik il-biża' li kien hemm fil-bidu tal-pandemija f'Marzu u f'April f'ċertu sezzjoni tal-popolazzjoni naqset u allura ir-regoli avvolja qegħdin fil-post avvolja huma bliġi qegħdin ikunu inqas u inqas osservati. Allura aħna jeħtieġ illi din is-sitwazzjoni nindirizzawha. Ħa nindirizzawha b'żewġ metodi. L-ewwel nies billi nkomplu nedukaw u narfu lill-pubbliku in ġenerali x'inhuma l-obbligi tiegħu anke viżavi l-liġi fejn jitlu restrizzjonijiet li għandhom x'aqsmu mal-COVID bħala affarijiet li għandna kemm semmejt issa jridu nibqgħu ngħiduhom kważi ta' kuljum biex kulħadd ikun jaf x'il-liġi x'tippermettik tagħmel u x'ma tippermettikx ma tagħmilx, imma aktar minn hekk irridu nenforzaw. Fejn mhux qed naslu bl-edukazzjoni, irridu naslu allura bl-enforzar. Il-Ministru Camilleri jkun jista' jispjegana iżjed fuq kif ħankunu qegħdin nżidu u nagħmlu mod iżjed effiċjenti l-enforzar li għandna. Diġà għandna enforzar li hu effiċjenti. Ġewwa pajjiżna għandna 4 istituzzjonijiet li huma l-ESA, il-Pulizija, l-Environmental Health u l-MTA li diġà qegħdin jagħmlu enforzar. U fil-fatt matul dawn il-ġimgħat tas-sajf saru xejn inqas minn 150,000 inspection ġo ħafna stabbilimenti differenti. Però hemm bżonn li nkomplu nżidu, hemm bżonn li nkomplu konna preżenza, hemm bżonn li nkomplu naraw li dawk il-miżuri li daħħalna jiġu osservati kemm jista' jkun jekk mhux 100%, 99.9%. Pereżempju, mal-MTA aħna qbilna li fejn insibu li qed ikun hemm ksur minn stabbilimenti ta' dawn ir-regolamenti ta' dawn il-liġijiet, mhux biss noħorġu l-multi, imma fejn hemm bżonn jekk ikun hemm ksur repetut anke tittieħed il-liċenzja ta' dawn l-istabbilimenti. Irridu nkunu serji għax is-sitwazzjoni titlob illi nkunu kemm jista' jkun qegħdin inżommu l-affarijiet taħt kontroll. U kif qal il-Prim Ministru biex nkunu ċerti illi anke il-forzi tal-ordni tagħna jkunu jistgħu jagħmlu xogħolhom bl-inżjed mod illi huwa effettiv, l-istabbilimenti tal-entertainment u l-istabbilimenti tal-catering, inkluż bars u restaurants u kazini, ħajkunu qegħdin jagħlqu fil-11 ta' billejl. Din regola ħatidħol fis-seħħ minn nhar it-tnejn illi ġej. Ma jfissirx illi daw il-jumejn kulħadd jagħmel party sa l-4 ta' filgħodu, imma importanti li kulħadd iżomm ir-regoli minn nhar it-tnejn l-istabbilimenti kollha jridu jagħlqu fil-11 ta' filgħaxija jew qabel. Miżura oħra li konna bdejna matul dan is-sajf u jidher li hemm iktar u aktar qed joħorġu studji biex juru l-effettività tagħha huwa l-użu tal-maskri. Sa issa għamilnija tassattiva bil-liġi li fuq postijiet ta' trasport pubbliku, bħalma huma karozzi tal-linja, bħalma huwa l-vapur tawdex, bħalma huwa l-airport. Postijiet fejn ikun qegħdin jingħataw servizzi lil pubbliku, bħalma huma ħwienet, bħalma huma stabilimenti oħra li jipprovdu xi servizz u postijiet pubbliċi interni sa issa kienet u ħatibqa' tassattiva bil-liġi
illi tilbes maskra. U jekk ma tilbisix hemm multa ta' 50 euro titla' l-100 euro jekk ma tħallasix mal-ewwel illi hija allaċċjata ma' din il-miżura. Minn għada l-użu tal-maskri ħajsir tassattiv kullimkien. Ħajkun hemm xi eċċezzjonijiet, pereżempju jekk qiegħed ġol karozza privata tiegħek, jekk qiegħed id-dar, jekk qiegħed waħdek ġo uffiċċju, tista' ma tilbis il-maskra u hemm xi eċċezzjonijiet oħrajn illi minn hawn ftit ieħor ħadd tkun tista' tispjegahom is-Superintendent tal-Saħħa Pubblika, però bażikament minn għada ħad tkun tassattiva li tintlibes il-maskra il-ħin kollu u kullimkien. Ġifieri apparti il-postijiet li diġà qiegħda bil-liġi llum, postijiet pubbliċi anke aperti, tilbes il-maskra anke fit-triq, anke ġo pjazza, u fuq il-postijiet tax-xogħol ukoll. Ġifieri fuq il-postijiet tax-xogħol u ġo postijiet pubbliċi aperti rridu nilbsu l-maskra. Il-regola tidħol minn għada, però ħanagħtu ġimgħa grace, ġimgħa ċans biex tindara sew u ħanibdew nipplikaw il-multi ma' din il-biċċa l-ġdida, mhux ma' dawk fejn diġà hija tassattiva sal-lum, imma ma' din il-biċċa ġdida minn bħallum ġimgħa. Ġifieri ħanagħtu ġimgħa ċans biex in-nies jidrawha illi kull meta joħorġu anke joħorġu mid-dar iridu jilbsu l-maskra minn bħallum ġimgħa ħatkun jekk ma tilbis il-maskra tkun fejn tkun ħatkun qed tissogra li taqla multa. Ma' dawn il-miżuri ħandaħlu wkoll numru ta' inizjattivi oħrajn fosthom u qed inħossu li diħa jkollha effett ukoll illi mit-28 ta' Ottubru, ġifieri mhux nhar l-erbgħa li ġej ta' wara, ħanibdew indaħlu sistemi ta' rapid testing. Dawn l-aħħar ġimgħat ġew żviluppati madwar id-dinja dawk li jgħidulhom antigen rapid tests li huma differenti mill rapid tests li kien hemm fil-bidu tal-pandemija illi kien ippruvat li ma jaħdmux. Daw testijiet għandhom sensittività u spesifità, ġifieri għandhom eżattezza ta' aktar minn 90%, allura huma test li huma reliable, u mit-28 ta' Ottubru ħankunu qegħdin nibdew niddeployjawhom. Ħanużawhom inizjalment f'erba' sitwazzjonijiet, ġifieri fl-airport biex inkunu nistgħu nagħmlu aktar testijiet fuq passiġġiera li jkunu deħlin ġewwa lejn pajjiżna. Ħanużawhom biex ngħinu lid-Dipartiment tal-Edukazzjoni, speċjalment fejn ikun hemm suspett ta' studenti jew teachers illi jkunu pożittivi għal COVID. Ħanużawhom f'setting ta' setting mediku, fl-emerġenza, fil-kura primarja, inkluż mat-tobba privati biex fejn jkollhom pazjenti li huma suspettati COVID nkunu nafu immedjatament. U ħanużawhom fid-djar tal-anzjani l-istess biex nkunu nistgħu nagħmlu diagnosi kmieni ta' dawk il-pazjenti jew carers jew staff illi huma pożittivi. Daw rapid tests ħanibdew niddeployjawhom minn madwar xarti oħra. Biex nagħlaq irrid ngħid storja ta' suċċess li kellna f'dawn il-ġranet li hija l-istorja ta' tilqima tal-influenza. Is-sena li għaddiet f'temp ta' 6 xhur, jiġifieri minn Ottubru sa' Marzu, illi huwa żmien tal-influenza u li aħna nkunu qegħdin noffru t-tilqima minn ħlas, f'6 xhur sħaħ is-sena l-oħra tajna 89,000 tilqima. U kienet sena tajba. Fis-snin konna nagħtu bejn 50 u 60,000. Sena l-oħra tajna 89,000 tilqima. Fl-ewwel 6 ijiem tal-kampanja ta' din is-sena, ġifieri minn nhar il-Ħadd sal-lum, diġà tajna 75,000 tilqima li huwa suċċess kbir. Dawn huma nies vulnerabbli li issa huma għandhom il-protezzjoni tat-tilqima għal kontra l-influenza. Irrid nirringrazzja lill-istaff tagħna, lin-nurses, lill-paramediċi, il-management tal-ċentri tas-saħħa tal-Bereċ u tal-Kunsilli Lokali illi għamlu dal-isforz u ħajkomplu jagħmlu dal-isforz. Naturalment da jfisser illi l-100,000 tilqima illi aħna konna nippjanaw illi ħanagħtu fuq perjodu ta' ftit ġimgħat ħankunu użajnihom kollha f'temp ta' inqas minn 10 ijiem. Il-100,000 tilqima oħra li għandna li kienu bbukjati għall-aħħar ġimgħat ta' Novembru, issa ħanġibuhom il-qudiem u magħhom ħanżidu 50,000 oħra. Ġifieri b'kollox ħajkollna 250,000 tilqima tal-influenza din is-sena. Jista' jfisser ukoll illi bejn l-ewwel u t-tieni fażi, ġifieri bejn li mmorru minn nies vulnerabbli għall-poplu ġenerali li dik kienet se tiġri fl-ewwel ta' Novembru, xorta nżommu dik il-data tal-ewwel ta' Novembru u jkun hemm ftit ġranet fejn inkunu eżawrixxejna l-ewwel fażi qabel ma mmorru għat-tieni fażi. Ma rrid nirringrazzja
l-istaff tagħna ta' dan is-suċċess kbir u l-poplu in ġenerali, l-pubbliku in ġenerali illi risponda daqshekk tajjeb għas-sejħa tal-influenza. Grazzi Chris. Ministru Camilleri sabiex jispjega dwar il-mod kif se jkun qiegħed isir l-infurzar. Grazzi, Prim Ministru, grazzi, Deputat Prim Ministru. Ħankun ċar ħafna mill-bidunet. Jekk aħna l-koll mhux ser nagħmlu il-parti tagħna, dak kollu illi ħabbarna llum, il-miżuri kollha illi ħabbarna llum ma jkun jiswew xejn. Għal daqstant nitlob illi kull wieħed u waħda minna nagħmlu l-parti tagħna sabiex nosservaw dawn il-miżuri. Fl-istess waqt illi l-awtoritajiet illi huma responsabbli mill-enforzar ġewwa pajjiżna kienu u ser ikomplu jagħmlu l-ispezzjonijiet rilevanti u anka ser inżidu dawn l-ispezzjonijiet anka permezz ta' COVID dedicated teams illi ser ikunu totalment iffukati fuq il-miżuri relatati mal-COVID. Dawn l-aġenziji huma tnejn li jaqgħu taħt il-Ministeru li mexxijin, l-ESA u l-Pulizija flimkien anka mal-Ispettorat tas-Saħħa Pubblika u l-istazzjoni ta' l-infurzar tal-MTA, tal-Awtorità ta' Turiżmu. Tajjeb illi insemmi illi dak anke nżid ma' dak illi qal id-Deputat Prim Ministru fejn fil-waqt illi il-multi l-ġodda, speċjalment dawk relatati mal-maskli fuq barra ser jibdew ftit jiem oħra, dawk eżistenti li issa ilhom fis-seħħ ovvjament ser jibqgħu jingħataw mhux biss millum iżda anke fil-jiem li ġejjin. Ħanagħti ftit informazzjoni dwar kull entità x'qed tagħmel u ser tkun qed tagħmel. Il-leża qed jaqdu parti importanti ħafna mill-infurzar kienu u ser ikomplu bil-maġġoranza assoluta tal-membri li jkunu fuq barra li ħajkunu u li ġabdow mill-aħħar jiem. Iffukati b'mod totali fuq COVID-related measures, qed nitkellmu fuq l-biss tal-maskri, qegħdin nitkellmu fuq spezzjonijiet li jsiru fuq il-Go Zow Channel, spezzjonijiet li jsiru fuq tal-linja, spezzjonijiet li jsiru kwalunkwe trasport pubbliku inkluż taxis u anka minibuses. L-Ispettorat tas-Saħħa Pubblika ser ikomplu jispezzjonaw fejn jidħol il-kwarantina u dawk anka pożittivi u ħajkunu u diġà qegħdin u ser ikomplu jaħdmu jitfit mal-pulizija hekk kif fil-preżent u hekk ser ikompli jsir hemm teams li qed jagħmlu dawn ix-xogħol li jkunu mħalta bejn pulizija u anke persuni li jkunu ġejjin mid-Direttorat tas-Saħħa Pubblika. Ukoll il-pulizija ser ikunu qegħdin jgħinu speċjalment fir-rigward ta' gruppi ta' public gatherings u anke dak kollu relatat ukoll ma' COVID illi wkoll jaqdu dan il-funzjoni. L-Awtorità tat-Turiżmu ser tkompli bl-infurzar tagħha fejn jidħol ristoranti u barijiet. Kif qal tajjeb id-Deputat Prim Ministru, bejnietom kollha dawn l-entitajiet minn nofsa u s-sulawn leħqu kważi il-150,000 spezzjoni u anke minn nofs u s-sulaw fir-rigward ta' multi anke diġà ingħataw il-viċin ta' 800. U permettu li nagħmel appell speċjalment lis-sidien tan-negozji. Ħudu ħsieb intom illi tosservaw ir-regoli, nifhem u nirċievi anke minn għandkom dgergir xi kultant illi ġew il-pulizija, ġew il-leża, ġew entitajiet oħra jinfurzaw u anke jista' jkun illi jgħidu li ħassru n-negozji, osservaw il-liġijiet, osservaw dak kollu li qed inħabbru llum ukoll u ma jiġri xejn minn dan. Però l-entitajiet tal-infurzar tagħna kienu u ser jibqgħu ikunu bsin sabiex jinfurzaw dawn il-miżuri il-ġodda għaliex fl-aħħar mill-aħħar qegħdin nibżgħu għal xulxin inkluż għal min imexxi dawn in-negozji. Fl-aħħar xhur ħarġu kif semmejt mijiet ta' multi u ovvjament jekk ser ikun hemm min ma jikkoperax ser jinħarġu mijiet aktar ta' multi f'dan ir-rigward. Wieħed irid jifhem ukoll illi ċ-ċirkostanzi tal-lum
speċjalment fejn jidħol il-korp tal-pulizija kif diġà semmejt il-leża illi qed toffri aktar dedicated teams, il-korp tal-pulizija se jkun qed joħsieb ukoll dawn il-miżuri, però rridu niftakru wkoll li il-pulizija ser jibqgħu hemmhekk sabiex jagħmlu xogħol ieħor sabiex jipproteġu l-soċjetà. Meta konna niltaqgħu hawnhekk f'Marzu April illi għadda ma kienx hemm ix-xogħol marbut mal-iskejjel, ma kienx hemm ix-xogħol marbut mal-qorti speċjalment l-investigazzjonijiet għaliex il-ħajja f'dan il-pajjiż kienet naqset l-ajruporti u l-portijiet. U bħalma nafu kull fejn nistgħu bħala pajjiż qed naraw illi il-ħajja tkompli dejjem taħt kontroll u anke b'osservazzjoni tal-miżuri illi qegħdin inħabbru. U dal-argument qed nagħmlu għaliex tajjeb illi nifhmu li l-pajjiż jeħtieġ jibqa' miex il qudiem. Aħna qed nagħmlu minn kollox sabiex il-pajjiż jibqa' miex il qudiem u sabiex jibqa' miex il qudiem hemm bżonn il-kooperazzjoni ta' kull wieħed u waħda minnha sabiex ma jkunx hemm il-bżonn ta' aktar miżuri li jkunu aktar effettivi jew inkella li jistgħu iħassru xi parti min-negozju jew ieħor. U allura jeħtieġ li l-koll nifhmu illi sabiex nikkontrollaw din il-pandemija ġewwa pajjiżna bil-mod tajjeb illi l-poplu Malti u għawċi kollu fl-imkien diġà għamel fl-aħħar xhur jeħtieġ illi nkunu aktar dixxiplinati magħna infusna. Wara kollox biex toħsib saħħtek biex taġixxi b'mod illi ma tipparakolax il-ħajjiet nitkellmu fuq ommok, ommi, nanniet tagħna, membri tal-familja tagħna vulnerabbli, ħbieb tagħna, m'hemmx għalfejn iġanfrek l-istat. Grazie. Professor Gawci? Grazzi. Issa mill-bidunet ta' din il-pandemija aħna dejjem xejna fuq dik li tgħidilna l-evidenza. U kull meta tkun qed toħroġ informazzjoni bbażata ta' xjenza, aħna dejjem naraw kif tista' tapplika anka fir-rigward ta' kif tkun is-sitwazzjoni u l-epidemioloġija tal-COVID f'Malta. U kien għalhekk aħna li minn meta ħarġet l-informazzjoni li l-maskri propju jistgħu jkunu qegħdin innaqsu r-rata ta' trasmissjoni, mill-ewwel aħna bdejna nagħmlu rakkomandazzjonijiet. U minn hemm ukoll ħassejna li aħna għandna bżonn li barra rakkomandazzjonijiet ukoll ikun hemm obbligu bil-liġi fejn inti jkollok postijiet bħalma konna qegħdin naraw fir-retail fuq postijiet ta' trasport jew inkella f'postijiet fejn ikun jista' jinqeda persuna għal servizzi. Però iżjed ma qed toħroġ l-evidenza u iżjed ma qegħdin naraw li anke pajjiżi oħra qegħdin ukoll jaraw li aħjar jidħlu iktar l-użu ta' dawn il-maskri propju llum aħna qegħdin naraw li għandna wkoll bżonn bir-rata ta' trasmissjoni li għandna fil-komunità li ndaħlu dan il-lodda li għandna f'idejna tal-użu tal-maskri iktar wiesa'. U propju għalhekk li ħanamluh obbligatorju li kulħadd juża l-maskla għaliex hawnhekk iridu niftakru li meta nkunu qegħdin nilbsu l-maskra aħna nkunu qegħdin nipproteġu lil ħaddieħor. U għalhekk kulħadd irid ikun responsabbli li hu meta jilbisha ikun qed jipproteġi mhux biss lilu nnifsu ma wkoll lil ħaddieħor. U allura liġi issa ħatkun qed tgħid li importanti li kulħadd ikun qiegħed iġorr maskra fuqu u la darba toħroġ mid-dar trid tilbes il-maskra. L-uniku eċċezzjonijiet li ħajkollna huma fit-tfal ta' inqas minn 3 snin għaliex aħna nafu wkoll li tfal iż-żgħar aħjar ma jilbsux il-maskra, barra minn hekk ukoll it-tfal iż-żgħar ikun diffiċli ħafna li inti tikkontrolla il-fatt li jqogħdu jmissu l-maskra jew inkella jqogħdu jilbsuha u jneħħuha u allura hemmhekk iżjed tista' tkun ta' ħsara. U hemm ukoll ftit kundizzjonijiet mediċi li speċjalment dawk respiratorji imma mbagħad ukoll hemm kundizzjonijiet behavioral li hemmhekk m'għandix tintlibes il-maskra. Dawn huma l-eċċezzjonijiet li ħajkollna. Però wkoll wieħed ikun jista' jneħħi l-maskra f'ċertu sitwazzjonijiet. Waħda minnhom hija bħalma semmiet meta inti tkun qiegħed fil-karozza tiegħek privata, però aħna xorta nagħmlu rakkomandazzjoni jekk inti qiegħed f'karozza privata u inti rikkibt li xi ħadd ieħor li s-soltu ma jkunx miegħek aħjar tilbsuha l-maskra għaliex hemmhekk xorta inti tkun qed tippreveni. Meta ikun hemm persuni li jkun qegħdin jagħmlu attività fiżika qawwija. Aħna nixtiequ nkomplu nippromovu li ssir l-attività fiżika għaliex importanti li nżommu ruħna b'saħħitna. Allura dawk in-nies li jkunu qegħdin jagħmlu attività fiżika qawwija bħal pereżempju jogging jew inkella cycling
barra triq hemmhekk ma tintlibis il-maskra. Però l-maskra xorta tittinġar fuqek ħalli inti kif tieqaf u mbagħad tilbisha. Ukoll inti meta għandna nies li meta jkunu qegħdin jitkellmu, importanti li dawn ikunu qegħdin jitkellmu ma' persuni oħrajn li huma jkunu qegħdin jiddependu fuqhom minħabba lip reading, dawk hemmhekk ikun l-użu tal-maskra tkun tista' ma tintużax biex tkun nistgħu żgur li kulħadd ikollu aċċessibilità u jkun jista' jikkomunika. Anka meta nkunu f'sitwazzjoni ta' public speaking biex inti il-vuċi tkun tista' toħroġ aħjar, speċjalment però importanti f'da sitwazzjonijiet dejjem tinżamm id-distanza minn persuni għall-oħra. Konna ċirkostanzi wkoll fejn ikun hemm bżonn identifikazzjoni, bħal pereżempju meta wieħed jidħol il-bank qabli jintalab li jneħħi l-maskra għal mument biex jiġi identifikat u allura hemmhekk tista' tneħħiha għal ftit anka fl-ajruport. Però mbagħad terġa' tintlibes wara l-identifikazzjoni. Għandna wkoll sitwazzjonijiet fejn inti tista' tneħħi l-maskra meta inti tkun kollok bżonn xi trattament fuq il-wiċċ, jew inkella tkun qed tieħu xi mediċini, jew inkella tkun qed tingħata servizz. Ukoll nafu li jekk inti tkun qiegħed tiekol barra, ukoll trid tneħħi l-maskra. Però huwa importanti li l-maskra titneħħa biss x'in inti tkun qiegħed bil-qiegħda u tkun qiegħed tiekol. Jekk inti ħadd tqum minn fuq fejn qiegħed pereżempju biex tmur jew toħroġ barra, hemmhekk titterġa' tintlibes il-maskra. Ħafna jsaqsuna wkoll x'qed jiġri fl-iskejjel. Fl-iskejjel ukoll aħna għamilna r-rakkomandazzjoni li fl-linji gwida li jintlibsu l-maskri, però issa wkoll ħad tiġi wkoll parti minn dawn il-liġijiet li ħad tkun obbligatorja għal klassijiet tal-primarja u koll il-fuq, ġifir primarja, sekundarja u anka post-secondary. Allura hemmhekk il-maskra trid tintlibes il-ħin kollu. Dan huwa importanti għaliex hemmhekk qegħdin naraw li anka minn studji li qegħdin naraw barra minn Malta hemmhekk tkun qed tnaqqas ir-riskju li jkun hemm trasmissjoni u anka jekk ikun hemm xi każ bħal maġiel li qiegħed ikollna, iċ-chances li jkollok iktar tfal oħrajn jew inkella edukaturi li inti ħajkollok bżonn qiegħdhom f'kwarantina, la darba tkun libsa il-maskra inti ħadd tnaqqas in-numru ta' tfal u edukaturi li jkollhom bżonn joqogħdu mbagħad kwarantina. Dan il-miżuri li qegħdin propju nħabbru llum huma importanti ħafna, importanti biex aħna nkun nistgħu innaqsu dawn in-numri li għandna. Dawn in-numri huma numri li rridu innaqsuhom flimkien. Kulħadd għandu responsabilità tiegħu, aħna l-miżuri qegħdin nagħmluhom biex propju jiġu obduti. U propju għalhekk ħajkun hemm l-enforcement biex inkunu żgur li dawk il-ftit nies li ma jkunux qegħdin jobdu dawn il-miżuri ikun hemm ukoll l-azzjoni biex aħna dejjem nkun nistgħu nipproteġu lil xulxin. Fiorella Paċ, Television Malta. Il-multi tal-maskri, kemm se jkunu dawn il-multi u il-multa tiġi mitluba li titħallas dak il-ħin. Dwar il-rapid testing li semma Deputat Prim Ministru, f'kemm żmien joħroġ ir-riżultat ta' dan il-rapid testing? U biex forsi niċċara fuq il-protokolli tal-iskola primarja, ġifieri dawn issa se jinbidlu anke mit-tfal mill-4 snin il fuq minn kindergarten lem? Professor Gawci? Fuq il-protokolls tal-iskejjel, hawnhekk bħalma spemmejt, aħna fil-skola sekundarja konna qegħdin nagħtu l-rakkomandazzjonijiet li l-maskri jintlibsu l-ħin kollu. U qabel kellna fil-linji gwida għall-primarja jintlibsu biss x'inhuma jkunu barra il-klassi ġifieri jkunu sejrin pereżempju fil-kurutur fuq it-trasport u dan kollu. Issa fil-primarja jridu jintlibsu l-ħin kollu wkoll. Però fil-kindergarten u fil-child care dawn mhumiex obbligatorji. Rridu niftakru li taħt it-3 snin ma jintlibsux. Forsi nkun nista' nagħti risposta rapid testing qed nistennew li jkun verament rapid ġifieri f'temp ta' nofsija ikollna r-riżultat. U jkun jista' jingħata, jkun jista' jsir fuq il-post, ġifieri mhux neċessarjament irid imur il-laboratorju ta' Mater Dei u jerġa' lura. Kif għandi, jekk tippermettili, Prim Ministru, forsi għax naf kelli żewġ punti oħra li. Waħda minnhom hija rigward l-eluq tal-bars u gażini fi-11 ta' filgħaxija. Din il-miżura qegħdin indaħluha l-aktar għax qed naraw il-liġi kif inhi llum diġà tipprojbixxi bars u gażini milli jservu drinks bil-wifqa lill-klijenti tagħhom milli jservu drinks jekk mhux bil-qiegħda mal-ikel.
Ġifieri dik diġà qiegħda nforsu llum. Però qed naraw problema illi minkejja din ir-regola mhux qed tiġi osservata sew. Allura hemmhekk ħankunu qegħdin nagħmlu l-iżjed enforcement u biex l-enforcement ngħinuha qed ngħidu li daw it-tip ta' stabilimenti jridu jgħalqu fl-11 ta' billejl. Fejn hemm purament restaurants, hemmhekk ma kenniex problema u m'għandniex problema. Ġifieri dawk ir-ristoranti li għandhom il-liċenzja illi jistgħu jibqgħu aktar minn 11 ta' billejl m'għandniex problema bihom. Il-problema hija l-aktar f'daw l-istabilimenti fejn ikun hemm li mhumiex strettament ir-ristoranti. Irrid nagħmel appell ukoll jekk tippermettuli biex għal min qiegħed jarana u min qiegħed jismana biex inniżlu l-app li għandna fuq il-Google Play u ġo l-Apple Store li hija il-COVID Alert Malta li hija app li hija kompletament tirrispetta l-privatezza tiegħek imma tista' tgħin lilna u tista' tgħin lilek u l-familjari tagħkom ta' kull min inniżilha fejn jidħol contact tracing biex nkunu nafu jekk hemmx riskju ta' persuni li jkollnu ġew f'kuntatt mal-virus. S'issa din l-app diġà ġiet downloaded 75,000 darba, ġifieri 75,000 persuna li niżlu din l-app, nixtiequ li dan in-numru jkompli jikber biex bekk ix-xogħol kemm tagħna kif ukoll il-mod li nipproteġu l-popolazzjoni inkompli jsir iżjed effettiv. Żgħir rigward il-ħlas tal-multi u l-multi li se jkunu imposti se jibqgħu bl-istess format u ammont illi huma illum, biss però jekk l-infurzar mhux se jwassal għal osservanza biżżejjed ta' din il-miżura kruċjali. Hemmhekk ukoll maħniex qed neskludu li jkollna nżidu l-multi. Nittama illi ma jkollniex għalfejn nagħmlu hekk għaliex fl-aħħar mill-aħħar din hija kwistjoni ta' dover u responsabbiltà li għandna lejn is-soċjetà tagħna. Nicole Mejla minn Malta Today. Apparti trainees u tobba ġodda, il-Ministeru tas-Saħħa wkoll saqsew għal professjonisti ritirati biex jaħdmu fit-tim tal-contact tracing. Bħalissa għandna l-kapaċità u r-riżorsi fl-isptarijiet biex nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Mela fejn jidħol il-contact tracing f'dawn il-ġran, propju f'dawn il-ġranet wara li reġa' kellna numru ta' każijiet li żdiedu fil-komunità, din nagħmlu arranġamenti biex ikollna nżidu sew ir-riżorsi f'dan id-dipartiment. Fil-fatt ħankunu qegħdin nirrelokaw għal ġo premises separat minn fejn qegħdin issa biex nkunu nistgħu ndaħlu aktar nies u jidher iva li ħajkollna biżżejjed human resources, nies biżżejjed biex ikun jistgħu jlaħqu anke ma' domanda li tkun qed tikber meta jkollna aktar każijiet. Julian Dalija, Times of Malta. Sur Prim Ministru, fi żmien Ġunju ta' din is-sena kont indirizzajt konferenza f'din l-istess kamra fejn meta n-numri kienu ħafna iktar baxxi konna semmejna li l-mewġ huwa fil-baħar. Looking back on it in hindsight, taħseb li dak il-kumment kien forsi prematur? Grazzi Julian, risposta li saret li diversi drabi u weġibta l diversi drabi u risposta li tajt f'okkażjonijiet preċedenti tibqa' dik li għat fi drabi preċedenti. Nerġa' nappella għal responsabilità, in-numri li għandna llum huma differenti minn dawk li kellna numri ta' xurilu. Iċ-ċirkostanzi huma wkoll differenti fil-waqt illi f'Marzu, April u Mejju li għadda morna b'approach illi kien jikkonsisti f'wieħed riġidu illi għalaqna numru ta' stabbilimenti, għalaqna l-aeroport, għalaqna ħwienet, għalaqna ristoranti, bars, postijiet oħrajn. Illum l-approach u jekk hemm xi ħaġa li hemm konsens dwarha madwar l-Ewropa u madwar id-dinja jadin, l-approach irid ikun wieħed differenti għaliex trid iżżomm bilanċ kruċjali bejn l-ekonomija u s-saħħa. Ma jfissirx tissagrifika l-ekonomija jew s-saħħa favur waħda jew l-oħra. Il-bilanċ ma jfissirx hekk. Il-bilanċ ifisser illi inti titiżżomm dawn iż-żewġ affarijiet tant kruċjali fil-ħajja tal-bniedem, l-għajxien, il-ħobża ta' kuljum, u s-saħħa li żommhom paralleli jgħixu flimkien jikkumplimentaw lil xulxin bilanċ li mhux faċli tilħqu. Ikolli nistqar f'sitwazzjoni ta' pandemija mhux faċli li żomm dan il-bilanċ. F'ċirkostanzi normali huwa bilanċ li mhux daqstant diffiċli li jintlaħaq meta int għandek pressjonijiet ta' kuljum li huma diversi huwa bilanċ li
taħdem biex tilħu imma llum ukoll għandna dik l-esperjenza u l-maturità dwar is-suġġett illi kapaċi nilqgħu għal kull ċirkostanza, kapaċi mill-esperjenza li akkumulajna fix-xhur li għaddew ukoll nistgħu nadattaw l-approach tagħna minn ġurnata l-oħra, biss però importanti li tiddeċiedi li ma tibżax tieħu deċiżjonijiet, tisma' tarbel u mbagħad tiddeċiedi. U għalhekk buri illi madwarna għandna l-aqwa nies, Chris li jagħtik il-perspettiva politika kif ukoll minn aspett ta' saħħa, Charmaine li tagħtik l-aspett ta' saħħa wkoll minn aspett ekonomiku li tagħtina gwida, Byron li jagħti l-gwida mill-aspett ta' nfurzar, dan kollu flimkien jagħmilna tim b'saħħtu fuq kollox għandna ħaġa waħda li taqadna flimkien li nħobbu lill-pajjiż, nħobbu lin-nies u rridu naraw b'ambizzjoni kbira li noħorġu lil dan il-pajjiż minn dan il-mument b'suċċess. Grazzi. Hi, Carla Sopardi minn The Malta Independent. Għandu mistoqsija kemm għal deputat Prim Ministru, kemm għal Prim Ministru. Mela deputat Prim Ministru, inti fil-bidu tal-pandemija meta kellna kontroll għas-salut, kontet wara ftit li rbaħna il-gwerra basikament kontra l-virus. Allura nkompli mal-mistoqsija tal-kollega tiegħi ma taħsibx li dak kien prematur, ma taħsibx li forsi qed tagħti xi tama falsa lin-nies u lill-Prim Ministru jekk jogħġbok jidher li kull darba li jiżdiedu n-numri, il-Gvern idaħħal miżuri ġodda. Ma taħsibx li l-Gvern qed tkun mhux qed tkun proattiv bħalma qed jgħid għax dejjem qed idaħħal miżuri meta s-sitwazzjoni tiġi għall-ar, pereżempju fl-elderly homes. Grazzi. Grazzi tal-mistoqsija. Iva, f'Ġunju ta' din is-sena, meta n-numri każijiet ġodda tal-coronavirus mal-Ewropa kollha kienu niżlin u f'Malta konna wasalna li ma jkollniex każijiet ġodda għal numru ta' ġranet konsekuttivi, kien hemm żewġ ħsibiet. Kien hemm ħsieb illi iva dawn in-numri niżlu għax il-gvern jiddaħħlu l-miżuri, ma kien hemm ħsibiet oħra u xjenzjati ta' fama mondjali madwar id-dinja kienu qed jgħidu għad it-tieni teżi illi n-numri niżlu għax kien daħal is-sajf jew għax il-pandemija kienet exhausted. Kien hemm anke tobba Maltin kienu qalulna li f'Malta m'hawnx virus għax għandna n-namus pereżempju u d-dubbien. Ġifieri kien hemm ħafna teżijiet. Jidher ċar illi l-miżuri huma dak illi jżommu il-mikrobu milli jinfirex. Però mhumiex biss kemm jagħmel miżuri l-Gvern, imma kemm dawk il-miżuri jiġu osservati mill-popolazzjoni. Ġifieri aħna llum qegħdin f'din is-sitwazzjoni fejn qegħdin naraw madwar id-dinja kollha illi ħafna nies iddejqu mis-sitwazzjoni. Jiena ngħid għadu kmieni biex ngħidu li ddejjaqna. M'aħniex qed nistennew lin nies jagħmlu 10 snin f'din it-tip ta' ħajja, f'din in-normalità l-ġdida li qegħdin nsejħulha. Għandna fiduċja għax is-sinjali qegħdin juru illi fix-xhur li ġejjin ħajkollna tilqima għal kontra il-coronavirus, għal kontra il-COVID-19. Aħna b'arranġamenti li għamilna, u ma kienux negozjati ħfief biex għamilna dawn l-arranġamenti, Malta ħatkun mal-ewwel pajjiżi fid-dinja li ħarriċevi t-tilqima jekk u meta tiġi. Sa issa sinjali huma li l-progress għall-iżvilupp tat-tilqima għal COVID-19 huma tajbin. L-appell tagħna hu sakemm tidħol din it-tilqima jista' jkun kwestjoni ta' 5-6 xhur, ejja nkomplu nagħmlu l-effort, ġej il-miliet ejja nkomplu nagħmlu l-effort bejnietna biex kif qal il-Prim Ministru nieħdu ħsieb speċjalment dawk in-nies li huma vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Ġifieri iva, illum jeħtieġ illi kif qegħdin insemmu nenforzaw aktar imma l-kooperazzjoni u r-responsabilità ta' kull wieħed u waħda minna. L-esperjenza ta' dal-aħħar xhur għalmitna illi f'kull miżura li tagħmel sabiex tnaqqas ir-rati n-numri ta' infezzjoni, titiżżomm 3 prinċipji quddiem għajnejk li tkun tempestiv, jiġifieri taġixxi fil-waqt, la qabel u lanqas wara, tkun kalibrat u tkun il-miżura tkun waħda preċiża. Ġifieri taf eżattament fejn għandek sors ta' problema fin-numru ta' infezzjonijiet u tagħmel miżuri propju biex b'mod kalibrat u b'mod preċiż tolqot dak is-sors ta' problema. Ma nistax naqbel illi ma konniex proattivi jew tempestivi. Ma tkunx tempestiv kieku meta inti għandek is-sitwazzjoni li għandna llum kelli il-privileġġ li niddiskuti dal-punt fost
7 fost 26 mexxej ieħor tal-Stati Membri tal-Unjoni Ewropea ma tkunx tempestiv kieku inti tgħid illum ħa naħtar kumitat inċidentalment magħmul minn politiċi biss jew tobba wkoll u tgħid issa niddiskutu, nitkellmu u xi darba niddeċiedu. Aħna ddeċidejna illum. Illum kien il-mument tempestiv illi nagħmlu żieda fil-restrizzjonijiet u għamilniha b'mod kalibrat ħafna. Rajna il-bilanċ li semmejt aktar qabel, ekonomija, saħħa, il-well-being tan-nies, the lives, the protection of lives, the protection of livelihoods, u għamilna dawk il-miżuri li għandna fiduċja li jista' jkollhom riżultat tajjeb, naturalment mhuwiex esklus li kif għamilna fil-passat jekk naraw li miżura jew oħra mhix qed tħalli ir-riżultat meħtieġ allura jkollok tikkalibra tvarja restrizzjonijiet illi tagħmel meta inti tara li miżura partikolari mbagħad tħalli l-effett mixtieq tieħu deċiżjoni tempestiva mingħajr ma toqgħod tibża żbalji tista' tagħmel. Fil-ħajja tista' tagħmel żbalji u fil-pandemija għandek garanzija li f'mument jew ieħor se tħares lura u tgħid l-affarijiet stajt tagħmilthom aħjar, imma ma tix tibża tiddeċiedi. Tiddeċiedi fejn tagħmel tajjeb tkompli tibni fuq u fejn tara li tista' tagħmel aħjar tkun umli biżżejjed illi inti taġġusta l-miżuri li tkun għamilt. Insellimlek Prim Ministru Francesco Catania, Net News. 3851 dawn huma il-każi ġodda li feġġew wara li bejn Mejju u Ġunju qed illi l-COVID tinsab warajna. Inevitabilment ser inkompli mad-domandi li għamlu il-kollegi tiegħi. Jiddispjaċik iva jew le illi qed l-mowġ qiegħed fil-baħar meta l-esperti mediċi kienu qed jgħidu illi ġejja it-tieni mewġa. Ħaġa oħra, x'inhu il-messaġġ tiegħek lil dawk il-persuni li tilfu l-qraba tagħhom kawża tal-pandemija għalulhom illi tilfu ħajjithom minħabba kawżi ulterjuri li kellhom kawżi ulterjuri ta' saħħa. Ħaġa oħra wkoll segretarju parlamentari Silvio Parnis qal illi jinsab gburi bil-ħidma illi saret u qal ukoll illi fid-djar fir-residenza tal-anzjani tal-Fgura mitu aktar nies is-sena l-oħra milli din is-sena. Ma taħsibx li kien kumment insensittiv tikkundanna dan il-kumment? L-arzbal li nistgħu nagħmlu li nippolitiċizzaw kwistjoni ta' saħħa dinjija mhux nazzjonali, kwistjoni ta' saħħa dinjija u nagħmlu dan l-iżball illi sfortunatament qed isir minn sezzjonijiet ċkejknin illi nippruvaw nippuntaw is-swaba. Jiena gburi bil-ħidma kollettiva li għamilna bħala gvern flimkien. Gburi bil-ħidma tal-professur Gawċi u t-tim tagħha, Dipartiment tas-Saħħa Pubblika, gburi ħafna bil-ħidma li għamel Chris flimkien mat-tim tiegħu, gburi bil-ħidma li għamilna bħala gvern, gburi bil-poplu b'mod ġenerali però, illi minkejja l-pressjonijiet, minkejja ċertu sens ta' dwejja, żgur mhuwiex l-isbaħ mument ta' ħajjitna dan imma minkejja kollox erfajna flimkien is-sens ta' responsabilità, hemm min jista' jerfa' aktar sens ta' responsabilità għalhekk qegħdin hawnhekk illum biex inwasslu dan il-messaġġ u miżuri li jikkumplementaw dan il-messaġġ, imma fuq kollox iva jiena definittivament gburi b'pajjiżi, gburi li jien Malti, gburi bl-isforz kollettiv li qed isir minn ħafna persuni. Rigward il-domanda li għamilt li dwar il-komment li kont għamilt numru ta' xhur ilu nwieġbek bl-istess mod preċiż li wieġeb id-Deputat Prim Ministru, rigward il-familjari ta' kull persuna li tilfet ħajjita waqt li kienet infettata bil-COVID-19, jiena għandi il-kondoljanzi, nagħti il-kondoljanzi sinċira tiegħi kif tajt il-kondoljanzi anke b'mod dirett ma' persuni li insertajt naf, jiddispjaċini ħafna illi kull mewt twassal għal diqa dik hija r-realtà. U dik hija l-konsegwenza tal-pandemija. Jiġifieri aħna niftakar illi meta lejn l-aħħar ta' frar bidu ta' Marzu li għadda konna din niltaqgħu mal-esperti tagħna, l-statisticians ta' pajjiżna kienu tawna bassru imwiet, numri ta' mwiet illi nippreferi ma nsemmihom għax kienu jitterrorizzaw. Iżda ngħid li kienu fl-eluf. Kienu fl-eluf. Sallum, u nista' nitkellem bis-sallum, dak id-bassir irnexxilna ma nħalluhx isir realtà. Imma ma nistgħux inneħħu l-prudenza. Ma jfissirx li għax sallum irnexxilna nżommu s-sitwazzjoni ta' kontroll, se jfisser li għada jew pitada se nibqgħu nżommu kontroll. Jiddependi minn kull wieħed u waħda minna mill-kontribut ċkejken li kull wieħed u waħda minna se jagħti biex inżommu s-sitwazzjoni taħt kontroll.
inħarsu madwarna, nħarsu fl-Ewropa. Dalodu kont ma' mexxejja, ir-rati ta' infezzjoni ta' kuljum jitkellmu fl-20 ta' eluf kull jum. Kull jum, 20 ta' eluf kull jum. Iva tgħid f'popolazzjoni ikbar minn tagħna. Ara l-proporzjonijiet tar-rata ta' infezzjoni, ara n-numru ta' testing ikkomparat mal-numru ta' persuni li jkunu jgħixu f'dak il-pajjiż partikolari u taraw kemm verament f'pajjiżna qed inżommu s-sitwazzjoni taħt kontroll. Imma nerġa' ntenni dan il-messaġġ ta' kondoljanzi lil kull familja illi mhux biss dawk li tilfu il-familjari tagħhom, imma lil kull persuna illi ġiet infettata illi l-intenni s-solidarjetà tiegħi magħha u forsi kellhom sintomi li kienu kemm xejn ibsin jew ibsin, għan solidarjetà sħiħa tiegħi jiena nixtieq kieku x-xewqa tiegħi tgħid lili x'nixtieq. Nixtieq li qas kellna persuna waħda infettata f'dan il-pajjiż. U dan ngħidux verament inħoss għall-poplu u nħobb il-poplu, ma qegħdin f'pandemija u dik hija r-realtà tal-ħajja. U għaldaqstant nista' nassigurak li mhux faċli tkun mexxej ta' pajjiż f'dan il-mument li tittara li kontinwament tibbilanċja li għada jien ma nixtieqx nara persuna waħda titlef ix-xogħol tagħha. U rnexxilna minkejja tbassir ta' 50,000 persuna qiegħda qed irnexxilna trend bil-kontra. Innaqsu ir-rata tal-qatt f'dan il-pajjiż. Dal-bilanċ, il-bilanċ kruċjali, għal daqstant nagħmel dan l-appell. Mhix kwistjoni ta' politika, il-politika nilħqu niddibattu. Hemm tant hemm li nistgħu ma naqblux dwarhom li dal-gvern jista' jiġi kritikat dwarhom ukoll. Ejja ma nħallux. Kwistjoni ta' saħħa tiġi użata biex nipparalizzaw ekonomija tal-pajjiż. L-ekonomija hija nżommuha b'saħħitha tal-pajjiż, il-jobs l-negozji ejja nżommuhom b'saħħithom ħalli meta jgħaddi dan il-mument mhux faċli li għaddejjin minnu, imbagħad inkunu nistgħu nerġgħu naħarbu l-qudiem ekonomija b'saħħitha, jobs siguri, negozji illi baqgħu joperaw b'mod b'saħħtu u mbagħad iva niddibattu temi politiċi ma tibda diffikultà niddibatti kwalunkwe tema politika oħra. Dwar xiex ma ġibtekx. Weġibtek għaż-żewġ domandi għad-domanda dwar il-kumment li għamilt. Jiena spjegajt li inweġibha bl-istess mod li wieġeb id-Deputat Prim Ministru, però ngħid ukoll illi iċ-ċirkostanzi kif kienu dakinhar, iċ-ċirkostanzi kif kienu llum. X'kienet iċ-ċirkostanza dakinhar? Li kellna nies terrorizzati f'darhom u kienu imbeżżejn minn ċertu nies li dakinhar bdew isejħu ma ninsewx ukoll. Ħafna nies dakinhar jew ftit nies anzi li kellhom interessi forsi oħra bdew isejħu għal lockdown totali. Xi ħaġa li dejjem irreżistejta, illum kulħadd qed jgħid ma nagħmlux lockdown totali, imma dakinhar meta konna fl-eqqel tal-pandemija, dakinhar kellna pressjonijiet kbar biex nagħlqu l-pajjiż. Immaġina kieku dakinhar id-deċiżjoni kienet li mmorru għal lockdown totali, kieku llum probabbilment maħniex qed niddiskutu dad-domandi li qed tagħmel inti, għax kieku llum għandna sitwazzjoni ta' ekonomija f'dan il-pajjiż li hija paralizzata kompletament. Nies illi jista' jkun ma mitux bil-pandemija imma letteralment mitu bil-ġuħ. Kieku aħna ħadna l-pariri ta' min ried idaħħal lill-pajjiż ġo ħajt dakinhar u llum qed jgħid imma jien ma naqbilx mal-lockdown totali. Kieku llum qegħdin nitkellmu f'xenarju kompletament differenti, però nappella għal responsabilità, nappella għal kummenti illi jkunu meqjusa, inklusa lija, dan mhuwiex il-mument illi nagħmlu s-sitwazzjoni bħala xi waħda trivjali, mhijiex trivjali, hija taħt kontroll, imma nibqa' nappella għal maturità, għal responsabilità kif ukoll għal sens ta' dover mingħand kulħadd. Trisha Falzano għan jusem żewġ mistoqsijiet dwar l-infurzar semmejtu t-timijiet ta' infurzar li ħajkun hemm. Dawn huma l-persuni li ħajkunu jistgħu jorġu l-multi jew kwalunkwe pulizija jew uffiċjal tal-leża li jkun libes uniformi li jista' jagħti il-multi. U llum kellna numru kbir ta' każijiet, però kif qed inti anke Prim Ministru hemm il-pajjiżi kollha jirreġistraw rekord ta' każijiet fosthom Franza llum 30,000 każ ġdid. Kif kien is-sentiment ta' dik kemm wasalt minn Brussell, kif kien is-sentiment anke fost il-mexxejja tal-pajjiżi oħra Ewropej meta jitlu anki miżuri ġodda li qed tieħu l-Ewropa kollha? Grazzi ħa wieġeb għat-tieni domanda, l-ewwel domanda jwieġeb għalija l-Ministru Camilleri. Fost il-mexxej Ewropej kien hemm din id-diskussjoni li fil-waqt li ma qbilniex dwar approach li huwa wieħed komuni għaliex kull stat membru żamm dik id-diskrezzjoni li jdaħħal dak il-miżuri li hu jħoss li jkunu l-aktar opportuni
fil-kuntest tas-soċjetà ta' dak il-pajjiż, jiġifieri inti qas tittara biss l-aspett mill-lat ta' pandemija, tittara mill-lat ta' pandemija, mill-lat ta' x'tiflaħ l-ekonomija tal-pajjiż, mill-lat ta' dik is-soċjetà partikolari. Jiġifieri jekk inħarsu lej Sweden adottaw mudell mod. Dak il-mudell mhux neċessarjament jaħdem f'kull soċjetà, imma jekk ħadim xew le f'dak il-pajjiż partikolari huwa argument li nistgħu nibdew niddiskutuh u argument li wieħed jista' jdum jiddebatti dwaru u ma jaqaf qatt. Jiġifieri inti kull mexxej mbagħad trid jikkalibra il-miżuri man-numri li jkollu fil-pajjiż, man-numru ta' infezzjoni, mar-rata ta' mortalità, mal-faċilitajiet mediċi li jkollok f'pajjiżna għandna dak il-vantaġġ forsi fuq pajjiżi oħrajn ukoll li bis-saħħa tal-preparazzjoni li jagħmlu Chris u Charmaine, bis-saħħa tal-investiment li għamilna bħala pajjiż fil-faċilitajiet mediċi, għandna backup b'saħħtu ta' riżorsi, ta' sodot, ta' apparat, investejna bis-saħħa, investejna miljuni kbar biex ikollna riserva tajba għal dak li jista' jinqala. U dak huwa suċċess ieħor ta' dan il-gvern li ma qadniex lura milli nonfqu għaliex ukoll il-finanzi tal-pajjiż ippermettewna li ma nixxaħħux nonfqu dak kollu li kien hemm bżonn personal protective equipment tal-frontliners tagħna, apparat mediku, mediċini, dak kollu li kien hemm bżonn. Ma qadniex lura kull 1 cent li kien meħtieġ li jintefaq u iżjed minn hekk infaqnieh. Ma jibqa' dan is-sentiment bejn il-mexxejja kollha illi ħadd m'għandu dil-bakketta maġika li jgħid għada jien se noħroġ b'riċetta illi lin-nies tiegħi nista' ngħidilhom spiċċa kollox u għada nistgħu il-COVID-19 nittrattawh bħala suġġett tal-passat. Ħadd m'għandu dik il-bakketta maġika. Teżisti riċetta biex żgur iġġib in-numri fix-xejn jew probabbilment iġġib in-numri fix-xejn. Dik tkun tfisser tagħlaq lil kulħadd ġewwa, tagħlaq in-negozji kollha, tagħlaq il-postijiet tax-xogħol, tagħlaq il-ħwienet, tagħlaq pajjiż litteralment toqgħod imsakkar ġoddar u hemmhekk il-probabbiltà tkun illi n-numri jinżlu. Jew ma ngħidix b'ċertezza li jinżlu kompletament, imma jinżlu sostanzjalment żgur. Imma mbagħad tittara l-effett, il-paraliżi illi ġġib fl-ekonomija tal-pajjiż, fil-well-being tan-nies, fil-kwalità tal-ħajja tan-nies, u għalhekk dan il-bilanċ. Bilanċ illi ma titalmux millu mal-għada, nitalmu għaliex niddiskuti ma' Chris regolarment ma' Charmaine mal-bqija tat-tim tagħna, nħabtu idejat u dan huwa il-mod kif dal-gvern jimxi. Jiddiskuti, jiddialoga, fl-aħħar jagħti d-deċiżjonijiet. U d-deċiżjonijiet ma nipposponuhomx imma noħduhom fil-mument opportun. Il-Ministru Camilleri dwar il-kwistjoni tal-infurzar. Grazzi, Prim Ministru. L-infurzar ma naqas xejn fl-aħħar ġimgħat, speċjalment minn meta anke daħħalna lura ftit ġimgħat ilu meta anke beda l-obbligu legali tal-maskli. U allura kull pulizija u kull membru tal-leża, kull uffiċjal tal-leża ser jibqa' ikollu l-obbligu anke tiegħu illi jagħti jew iħarrek jew jagħti l-multi. Li qed nagħmlu differenti illi anke permezz tal-leża diġà bdejna ftit jimilu anke bil-pulizija wkoll mhux qed nibdew illum, imma iżda inħabbruha llum hija illi qed nikkreaw COVID measures dedicated teams uħud minnhom magħmula anke mal-Ispettorat tas-Saħħa, teams tal-leża u koll teams tal-pulizija li jkunu anke jiżdiedu anke fil-weekend illi ħajkunu xogħolhom tista' tgħid kważi biss relatat mal-COVID. Sabiex nagħmlu dan anke qed fejn jidħol speċjalment il-korp tal-pulizija anke qed jiddaħlu persuni illi ma jkunux fil-ġurnata tax-xogħol tagħhom iżda jkunu jew extra duty jew inkella overtime sabiex anke bħala infurzar nkunu nistgħu nagħtu l-aqwa infurzar possibbli l-istess mod nerġa' ngħid li kif ġara fl-aħħar ġimgħat iżda ovvjament l-infurzar jeħtieġ iżid għaliex daħħalna miżuri ġodda u jeħtieġ anke ikun hemm l-infurzar fir-rigward tagħhom. Beppe Gallia minn newsbook.com.mt, Prim Ministru, rajna li fis-Summit Ewropew dalgħodu kellhom jitilqu żewġ mexxejja Ewropej minħabba biża tal-virus li ġew f'kuntatt ma' persuni pożittivi. Taħseb li għalissa spiċċa żmien tas-safar u l-vakanzi barra minn Malta? Ċertament ma kontx vakanza, ma konna fjumej ta' diskussjonijiet intensivi dwar temi li jolqtu lil kull wieħed u waħda minna li jolqtu l-dan il-pajjiż il-Malta kellek tnejn mit-temi, il-Brexit, l-Afrika b'mod partikolari, u l-Covid, 3 suġġetti, illi jolqtu b'mod partikolari. Fil-fatt, interessanti d-domanda tiegħek għax ġiet diskussa waqt il-Kunsill u kien hemm pożizzjonijiet differenti
min qal li d-dibattiti għandhom jinżammu online, il-Kunsill għandu jinżamm online, min qal pożizzjoni illi xejn ma jirrimpjazza il-meeting fiżiku imma bl-użu tal-maskli, bl-użu tal-miżuri preventivi l-oħrajn. Fil-fatt il-Kunsill ta' Novembru, f'Novembru mhux se jinżamm Kunsill, se mmorru għal Diċembru, dakinhar se jkun hemm suġġett sensittiv importanti ħafna lina wkoll ta' dwar jekk għandhomx isiru sanzjonijiet jew le kontra it-Turkija minħabba l-kwistjonijiet tal-Vant tal-Mediterran fejn tidħol Greċja, fejn tidħol Ċipru. Dik hija l-pożizzjoni, imma f'dan il-jumejn għamilna xogħol intensiv, nista' ngħidlek il-bieraħ waqafna kważi f'nofs il-lejl, kienet diskussjoni importanti ħafna fejn tista' taħdem online u kien hemm mbagħad parentesi żgħira għamilna bil li ċertu meetings anka fuq livell bilaterali jew fejn ikun hemm gruppi partikolari jsiru sa fejn hu possibbli online, però mbagħad ikollok ċertu dibattiti minnhom illum tant kienu intensivi, tant anke l-bieraħ terġgħu tgħid fil-għaxija. U tant kien hemm ċertu nuqqas taqbil f'ċertu momenti li mhux qed ngħidlek impossibbli li ssir online imma il-preżenza fiżika nemmen li kienet kruċjali biex ilħaqna qbil dwar pożizzjonijiet li fl-aħħar ħriġna messaġġ b'saħħtu bħala Kunsill importanti li kien hemm dal-messaġġ ta' unità illi l-Ewropa hija iffokata għandha direzzjoni ċara f'dan il-mument, inkluż dwar il-mekkaniżmu biex il-fondi ta' rkupru tal-Rapid Recovery Facility ikunu disponibbli għax s'issa temm il-dibattitu għaddej quddiem il-Parlament dak il-fondi għadhom mhumiex disponibbli għax qegħdin ngħidu qegħdin f'sitwazzjoni fejn il-ħtieġa ta' dak il-flus hija kruċjali u iktar m'għandhom muntawlu dat dibattitu quddiem il-Parlament fuq kwistjonijiet ta' rule of law prinċipalment, iktar id-disponibilità ta' dak il-fondi se ddum biex tingħata. Ma għalhekk fejn nistgħu nagħmluhom online fejn mhux possibbli wieħed jiltaqa' fiżikament. Jiena nemmen illi il-poplu tagħna huwa matur u responsabbli biżżejjed illi m'għandux bżonn li l-gvern iżommlu jdejh fuq dan is-suġġett. Jiena l-messaġġ li nibgħat huwa wieħed ta' prudenza, ta' kawtela, kulħadd fl-aħħar mill-aħħar huwa responsabbli għad-deċiżjonijiet tiegħu biss però ngħid ukoll għadu kif semma Chris, mhix kwistjoni li inti tgħid lin-nies ma jivvjaġġawx. Kwistjoni hija illi aħna nafu qed nitkellmu dwar sitwazzjoni li ddum numru ta' xhur. Fejn nifhmu wkoll li l-industrija tat-turiżmu hija importanti għal pajjiżna. Nagħti eżempju ta' dak li ġara dalgħodu f'pajjiżna daħal cruise liner. Imma x'kenna protokoll infassal tajjeb flimkien ma' Chris, flimkien ma' Charmaine, għaliex kien hemm suspett ta' persuna li kienet pożittiva, skatta dak il-protokoll u żammejna s-saħħa tal-Maltin u tal-Awċin fuq quddiem nett. Skatta dak il-protokoll u dak li ġara huwa magħruf pubblikament. Mela iktar milli kwistjoni li wieħed jgħid il xi ħadd isifer jew ma ssifirx, kwistjoni li aħna u dal-appell nagħmlu għamiltu lil stati membri oħrajn irid ikollna sistema komuni, sistema koordinata aktar milli komuni ta' testing. F'pajjiżna għandna din il-potenzjali, mhux il-potenzjalità, l-attwalità anzi ta' rapid testing illi se jkun disponibbli diġà għandna testing fl-ajruport tagħna, jkollna rapid testing nistgħu nżidu l-capacity u għal daqstant wieħed ikun jista' jagħmel vjaġġar b'mod sikur. Ejja ma nippruvawx, anzi mhux ma nippruvawx, ejja nifhmu li traveling l-industrija tat-turiżmu għal pajjiżna u għal pajjiżi stati oħrajn, Greċja, Ċipru fost oħrajn, għal Gżejjer hija pedament importanti tal-ekonomija tagħna. F'pajjiżna wieħed ieħor qed nitkellmu dwar madwar terz tal-ekonomija tagħna, imma importanti li t-turiżmu jiġi prattikat b'mod sikur.